Mela, meta ġi Josh u ħadlek lil-Kjana f'qalbek, vera għatlu Josh kemm għandek? Naħseb f'qalbi. Għax il-ħarsa kienet isa, Ejja, fil-bidu għamilna apodini, ma mbagħad sina ħbib. ħares lejja waħda kemm ħanarlek ma xajna għandek. Isma', jien naħseb li mnalla spiċċajt barra x'bejt inħossok li qed tiddejjaq veru Popo. Ejja, konna għamdejja fl-aħħar. Min kien idejqek l-aktar hemm ġew? Ejt il-verità, ir-rametti kif ngħidu. Ħadd ma kien idejjaqni. Jikdeb! Isma, inti dejjem tħoss illi smajnik tgħid li kellek xi ħaġa missing għall-Kjana. Sibta? Falissa għaddejjin tajjeb ġifieri qegħdin barra u looking forward to it, you know, hekk tiġi l-affarijiet inbidlu l-affarijiet. Il-mistoqsija ta' kulħadd. Ħatibqa' magħha? Yes. Aħna qegħdin barra, żgur, aħna qegħdin barra nipprova. Dejjem tiġi closer and closer. Taħseb li mhux qed nindura. Dik fl-interess tagħha din-domanda. Joshua, tiħġi ma mbagħad kellimni Popo ta' isma', issa naqgħu fis-serjetà. Intkom ħassejnikom ikelkom naqra graċċ għal Rakele. Għax kif deret hawn barra iskom kontu naqa' gang kontriha. Jew le? Fil-bidu iva, imma it was a mistake u fil-fatt skużajt ruħi magħha and we cleared the air ġifieri ħriġna bħala. Anke qalb għamiltilha xajtek. Mela għalhekk. Ikollok. Ma Rakel. Le ma nfattux ma kopji. X'intom tajt?